Ir-riforma proposta tal-appelli fl-ippjanar hija mibnija fuq 3 pilastri ewlenin. Is-sospensjoni awtomatika ta' permessi rilevanti meta jiġi preżentat appell, termini ċari biex il-każijiet jiġu deċiżi f'waqthom u iktar digitalizzazzjoni u għodot amministrativi biex jissaħħaħ ix-xogħol ta' Tribunal tal-Appelli dwar l-ambjent u l-ippjanar. Issa li ġiet konkluża l-konsultazzjoni pubblika l-Ministeru għall-Infrastruttura l-Ippjanar u x-xogħol għall-irċieva numru ta' sottomissjonijiet u osservazzjonijiet minn ċittadini, għaqdiet, professjonisti, stakeholders u entitajiet interessati li l-kol taw il-kontribut tagħhom dwar il-qafas leġislattiv propost. Il-Ministru għall-Ippjanar Jonathan Attard għall il-konsultazzjoni pubblika magħluqa fl-ewwel ftit xhur ta' gvern ġdid kienet parti essenzjali minn proċess li għandu jwassal għal sistema aktar ġusta, trasparenti u effettiva l-appelli fl-ippjanar. Din hija riforma importanti ħafna li taffettwa lill-komunitajiet tagħna, taffettwa l-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini tagħna, imma wkoll hija importanti biex insaħħu l-fiduċja fis-sistema tal-ippjanar f'pajjiżna. Ħares il-qudiem issa biex abbażi wkoll tas-sottomissjonijiet li saru inkomplu insaħħu l-qafas leġislattiv propost biex ikunu nistgħu wkoll nipproċedu bil-proċess parlamentari. Il-Ministru Attard sostna li l-għanewlieni tar-riforma huwa li tindirizza sitwazzjoni li ilha tinħass fis-sistema għal snin twal fejn minkejja li liġi tipprovdi dritt ta' appell f'ċerti każijiet ix-xogħlijiet ta' kostruzzjoni jkunu diġà saru qabel ma jintemm il-proċess tal-appell. Żied li se tinħoloq sistema fejn id-drittijiet tal-appellanti jitħarsu fil-waqt li tkun garantita ċertezza legali u prevedibilità għal min ikun kiseb permess b'mod regolari. Il-proposti jinkludu wkoll sistemi iktar moderni ta' notifika elettronika, titjib fir-reġistri diġitali, koordinazzjoni aktar b'saħħitha bejn it-Tribunal, l-Awtorità tal-Ippjanar u l-Qrati, kif ukoll l-introduzzjoni ta' assistenza amministrattiva dedikata Tribunal biex il-każijiet jiġu amministrati b'mod iktar effiċjenti u mingħajr dewmien bla bżonn.